L-attivist tal-Partit Nazzjonalista Joe Gambini ngħata l-aħħar tislima 3 wara nofsinhar wara inċident sfortunat fir-residenza tiegħu stess. Il-funeral tiegħu kien xhieda ta' kemm l-eks Viċi President u eks Segretarju tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista ġewwa Ħaltarxien kien maħbub minn nies ta' kull twemmin politiku. Għal-funeral attendi d-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista immexxija mill-kap Adrian Delija kif ukoll eks mexxejja tal-partit. Waqt l-omelija Father Luke Seguna qal li t-telfa ta' Joe bla dubju għanqlet niket kbir, iżda ħarsa waħda lejn il-Knisja mimlija turi kif b'sempliċi tbissima Joe mess il-qlub ta' ħafna nies u ratħaj lill-Alla tal-omor illi silef lil Joe. Gambini żminijiet diffiċli għal kull min kien nazzjonalist u ma kienx jibża jgħid illi hu. U sħabu kienu fortunati li telqu mill-gażin fjum meta grupp ta' persuni għaddew b'karozza u sparaw fuq il-gażin ta' Ħaltarxien bl-istess arma li qatlet lil Raymond Caruana. Walaqna l-gażin. Laqqas kienu għaddew 20 minuta. Kemm jiena wasalt id-dar, jien m'għandix boti id-dar kemm indur il-kantoniera, u qiegħed id-dar ma' tfal u f'daqqa waħda nisma' bu. U ħares lej il-mara tela da muskatterija tela da sparar. Dakinhar tal-isparar fil-għodu immur u nara il-bib tal-ħadid imtaqqab toqba ta' bulit illi ma kienx żgħira li baqgħet għaddejja u nifdet anki il-bib tal-kewba u spiċċat fil-kuritur ġewwa tal-gażin, ġifieri ma kienx Alla ħares ma ħriġniex dakinhar għax kienet tiġri traġedja kbira. Net News tkellem ukoll ma' dawk li ħadmu l-aktar qrib tiegħu fih dan il-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista. Ħaltarxien naħseb jekk issemmi Partit Nazzjonalista tgħid il-Joe Gambin. F'kull attività li kiennaw it-tesserati kollha Joe Gambin jafu fir-realtà. Aħna ma konniex ngħidu l-avversarji tal-partit ieħor, imma konna nagħmlu l-parti hawnhekk stess u nistidnuhom jiġu flimkien. U ġew kien l-għaxqa tiegħu li jitkellem mal-Kumitat tal-Labor għaw ġew ġal-gażin tal-partit tagħna. Bdejna nagħmlu nirranġaw il-gażin, sebt ħafna għajnuna minn Joe, anzi kien jinkoraġġini biex inkompli u ma naqtax qalbi. Intant anke wara mewtu, Gambin se jibqa' jgħin lil dawk fil-bżonn kif il-familja b'ġest altruist għażlet li l-organi tiegħu jingħataw b'donazzjoni.